Fil-binja magħrufa bħala Gateway Building fid-daħla tal-Università ta' Malta għaddej xogħol infrastrutturali biex swali ewlenin jinbidlu fi spazju li jiflaħ 42 sodda u jservu bħala estensjoni tal-Isptar Mater Dei. Dawn is-swali temporanji se jintużaw jekk pajjiżna jaffaċċja l-bżonn ta' aktar sodot minn kemm hemm fl-Isptar Mater Dei. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ciantar spjegat li dan ix-xogħol sar f'inqas minn ġimagħtejn u ringrazzjat lill-Università Maltija tal-Koperazzjoni f'dawn iż-żminijiet sensittivi. Kanna niġu biex nagħmlu disin ta' dawl u anki ta' drainage u ilma u anki kapaċità ta' internet biex nkunu nistgħu nkabbru u nagħmlu sodot f'din is-sala. Fi żjara fejn qed isir ix-xogħol id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha biex pajjiżna jkun lest għal kull eventwalità, hekk kif hemm il-possibilità ta' tieni mewġa ta' każijiet ta' coronavirus kif ukoll pajjiżna jkun qed jilqa' l-epidemija tal-influwenza. Din is-sena jista' jkun li konna il-COVID u l-influenza flimkien. U allura minn issa qegħdin inkomplu bil-preparamenti biex jekk ikonna dik is-sitwazzjoni li l-aħħar tas-sena u bidu tas-sena d-dieħla bħalma konna għal coronavirus nkunu preparati għal dik is-sitwazzjoni wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.